Ktieb ġdid fuq il-flora u l-fawna li wieħed jista' jsib fil-Park Tal-Majjistral se jżid l-għarfien fuq il-bijodiversità f'pajjiżna. Il-parti tal-ktieb li titratta l-flora hija mqassma skont il-kulur tal-fjuri u dik dwar il-fawna hija mqassma skont ir-razza. Jikkumplementaw l-informazzjoni hemm bosta stampi kuluriti li jgħinu lill-qarrejja jifhmu dak li jkunu qed jaqraw. Iċ-Chairperson tal-Bord tal-Park Tal-Majjistral, Sammy Vella, sqar li dan il-ktieb li ġie ppubblikat bil-Malti u bl-Ingliż se jgħin fil-ħarsien tal-ambjent. L-importanza li n-nies ikunu jafu fuq il-flora u l-fawna fil-park huwa li meta jiġu joqgħdu attenti li jimxu ma' modijiet stabiliti u ma jafġux fuq ħxejjex ħalli ma jagħmlux ħsara lill-ambjent ta' madwarna. L-amministratur tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi qal l-awtorità dejjem ħadd tkun hemm biex tappoġġja lil dawn l-għaqdiet mhux governattivi u tagħti l-aħjar pariri possibbli. Għalhekk l-era tagħti l-pariri tagħha xjentifiċi kif għandu jitmexxa l-park b'tali mod u maniera li min jiġi hawnhekk jista' jgawdi n-natura mingħajr ma jkun hawn ħsara ambjentali. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli qalet li dan il-ktieb ħajkun qed jgħin partikolarment biex jitkattar l-għarfien fit-tfal li jkunu jistgħu jitalmu anke l-bogħod mill-bankijiet tal-iskola. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li l-konservazzjoni tal-bijodiversità hija importanti biex jonqos it-tibdil fil-klima u jiġi kkonservat l-ambjent għal ġenerazzjonijiet tal-futur.